Is-sena d la Malta se jkollha it-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku fost l-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ minn bassir ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea għal-ħarifa l ħareġ fil-jum tal-ġimgħa u bassa li l-ekonomija maltija mistennija tik bi kwasi 3 filmija. Pajizna se jaqbessow il-medja tal-Unjoni Ewropea li jata 0.3 filmija. Jabbis l-Irlanda li s-sena d-dihla se jkolla rata akbar ta' tkabbir ekonomiku min ta' pajizna. S-sena d-dihla f bħal Franza l-ekonomija se tikberb 0.4 filmija. Fi waqt l-ekonomija fil-ġermania se tonqos 0.6 filmija. L-istess rapport tal-Kummissjoni Ewropea ibassar bassar l sena ta'wara, jiġifieri l-2024, Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku minn fost is 27 stat membru tal-Unjoni Ewropea. Il-Kummissjoni Ewropea qed bassar li tkabbir f'dik is-sena se jkun ta' kważi 4%. Ir-rata imbassra għal pajjiżna tisboqsu ir-rata medja tal-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li mistenni tkun ta' 1.6%. Dan ifisser li r-rata ta' Malta se tkun iżjed mid-doppju tar-rata tal-medja tal-Unjoni Ewropea fl-istess sena iġifri fl-2024 wara Malta pala l-akbar ekonomija fl-Unjoni Ewropea se jkunem l-Irlanda. Pajizik bar bħal ġermania u Franza se jkollhom l-ekonomija taħħom li se tikber inqas mid doppju ta' pajizna. Min dan id-bassir tal-Kommissjoni Ewropea ħareċ ukoll li fis-sentej li ġejjin Malta se jkollha l-inqas rata ta' qatt ta fiż-żona tal euro Id-bassir u l-irrat tal-qat setkun ta' 3.1% fl-2023 u ta' 3% fl-2024. Il-rapport tal kummissjoni Ewropea, il-nota l-irrat tal-qat tal f'pajizna, setkompli til-haq rekord tal-inqas ta' taqat. il-nota koll lajnuna tal-Gvern Malti biex iżom il-prezziet tal-enerġija stabli minn l-sfidi internazjonali bla precedent il-Kommissjoni Ewropea innotatu il koll li din is ekonomiku f'Malta se jkun ta' kważi 6%. Dan qed iseħħ grazzi għall-esportazzjonijiet, il-konsum pubbliku u l-irkupru b'saħħtu fis-settur turistiku. F'dan ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea intqal ukoll li s-settur turistiku se jkollu tkabbir robust din Dan juri l-irkupru b'saħħtu f'dan is-settur. Intant, b'reazzjoni għal dan it-tbassir tal-Kummissjoni Ewropea, fuq Twitter, il-Prim Ministru Roberta Abela irrimarka li l-politika tal-gvern qed tagħmel verament differenza. Dr. Abela innota li waqt li t-tbassir tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF kien bassa li l-ekonomija Maltija se tikber b-6% il-Kummissjoni Ewropea Permetz ta' din ir rapport qed ibassar li l-ekonomija Maltija se tikber b'disa' darbiet iżjed mill-medja tal-Unjoni Ewropea.